Illum nagħmlu t-tifkira ta' San Frementu. San Frementu huwa magħruf bħala l-Apostlu Sirjan li introdotta l-Kristjaneżmu fl-Etjopja. San Frementu għen fil-kapaċità kbira biex iġib il-Kristjaneżmu fl-Etjopja u twieled fil-Libanu u kien ħabad bid-dgħajsa fl-Afrika tal-Lvant waqt vjaġġ fuq il-Baħar l-Aħmar u ħuh Adejus biss beqgħu ħajjin huma kienu magħħuda għand ir-Re Faksum l-Etjopja u saru membru tal-qorti. Meta r-Re miet, iż-żewġ taħwa għadu hemm bħala parti mill-qorti tar-Reġina. Hija ppermettiet li jintroduċu l-Kristjaneżmu fil-pajjiż kif ukoll li jiftħu l-kummerċ bejn l-Etjopja u l-Punent. Frementu ikkonvinċa lil Sant Atanasu li jibgħatu l-missjonarji mill-Ixandra u kien aktar tard ikkonsagrat bħala isqof tal-Etjopja. Ikkonverta ħafna nies għall-Kristjaneżmu qabel il-mewt tiegħu fl-1380 huwa l-patrun tal-Etjopja u ħuh Adejus, it-tnejn li huma ġew ikkanonizzati.